Fawdex il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg żar diversi kumpaniji tal-karnival li f'dawn il-jiem se jkunu joffru spettaklu mill-isbaħ ta' sfin, mużika u karrijiet. Akkumpanjat mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Beppe Gallia, Frank Anni Tabone u Luke Said, Alex Borg faħar il-ħidma ta' dawn l-artisti li grazzi għad-dedikazzjoni u l-passjoni kostanti tagħhom jimmeraviljaw lil kulħadd bil-kreattività u kapaċità tagħhom. Huwa insista li l-passjoni tagħhom għall-arti u l-tradizzjonijiet tixpruna ferħ mhux biss fost it-tfal iżda anke fost daw kollha li għandhom għall-qalbhom dawn il-jiem tal-karnival. Dan ix-xogħol inevitabilment jirrikjedi ħafna sigħat ta' sagrifiċċju sabiex il-ħidma fl-imħażen tagħti l-frott mixtieq. Frott illi il-volontarjat f'dan il-qasam jagħti kollu kemm hu minkejja illi ma' żmien anke dan jaf ikun qiegħed jonqos. Diversi appassjonati tal-karnival fetħu qalbhom mal-kap tal-Partit Nazzjonalista għal-fatt li t-temp huwa ta' inkwetu ta' tħassib kbira għalihom u għall-qbija tad-dilettanti tal-karnival. Għaliex, ċertament, ma jkunux jixtiequ li wara dawk is-sigħat ġimgħat u xhur ta' preparazzjoni tħejja u sagrifiċċju ma jkunux jistgħu jgawdu xogħolhom u jaraw li l-qbija tal-folol jifirħu taħt il-karrijiet ma' sfin u l-ilwien illi jaf iġib miegħu biss il-perjodu tal-karnival.